litra l-Ebrej, kapitlu 9, u l-aħħar żewġ versi tal-kapitlu 27 u 28. Litra l-Lut, kapitlu 9, vers 27 u 28. U bħalma u maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss, iżda wara dan isir il-ħaq, hekk Kristu kien offrut darba biex jarfa d-nubiet ta' ħafna. U jidher għat-tieni darba mhux biex ineħħi d-nub, iżda għas-salvazzjoni ta' dawk li jistennewh. Brieħ jew briefnu minn hawn irridu nsifru, jgħid il-qawl Malti. Ir-realtà tal-mewt ili minn żmien għal żmien imut ħabib tagħna jew xi ħadd mill-qraba tagħna mmorru l-funeral biex niftakru li aħna wkoll iċ-ċens tagħna fuq din l-art jagħlaq. L-opportunità li nservu lil Alla hija issa. Huwa maqtuħ għal bniedem li jmut darba. U dak li tkun għamilt, dak se tieħu miegħek quddiem it-tron tal-ġudizzju tal-Alla. Ħafna jgħixu jafu li hemm il-mewt, imma jgħixu bħalli kieku ma teżistix. Aħna bħala Kristjani ma nistgħux nagħmlu hekk. Din hija l-opportunità tagħna li nservu lil Mulej fuq l-art. U Alla mhux blaħaq li se jinsa l-emejjel tal-imħabba tagħna meta nservu lil xulxin. Dak li nagħmlu issa għandu valur etern li jibqa' l-eternità. Huwa maqtuħ għalina li mutu darba u wara jiġi l-ħaq. Hekk ukoll Kristu kien offrut darba. Kristu miet ukoll darba. Is-sagrifiċċju tiegħu fuq is-salib ma jistax jiġi repetut jew imġedded. Għax b'dak is-sagrifiċċju li għamel darba għal dejjem Kristu, darba għal dejjem refa' minn fuq spallejna d-nubiet tagħna u ħadhom u sammarhom mas-salib. Kristu ġie l-ewwel darba f'umiltà ħalla tron tas-sema biex minfloku għażel is-salib. Ħalla l-kuruna tad-deb tas-sema biex jilbes waħda tax-xewq. U dan għamlu għalina għall-imħabba tagħna. Ġesu għat jerġa' jiġi, it-tieni darba mhux ġej biex ineħħi d-nub. Dak għamlu fl-ewwel miġja tiegħu bil-passjoni u l-mewt tiegħu fuq is-salib li qegħdin niċċelebraw. Imma Ġesu ġie biex isalva lil dawk li neħħilhom dnubietom fl-ewwel miġja tiegħu u jsalvhom minn dan il-witt ta' dmuħ u joħodhom fil-glorja tad-dar tal-missier. Min huma dawk in-nies? Huma dawk li jistennewh. U mistoqsija tiegħi lilek dal-għodu hija oħti qiegħda tistennieh lil Kristu. Qalbek qiegħda tħabbad bl-imħabba lejh li miet għalik biex iħilsek minn nubietek. Bħalma ta' il-qalb tixxenna għal maħbub jew maħbuba tagħha, hekk in-nisrani l-qalb tiegħu tixxenna, tistenna, tantiċipa il-miġja tal-maħbub tagħna il-Mulej Ġesu Kristu. Imbagħad dak li nkunu għamilna fuq din l-art isib il-milja tiegħu meta aħna nagħtu glorja lil dak li ħabna u talilu nnifsu għalina.